ċifri pubblikati fil-Parlament juru li l-Gvern meta kumparat ma' snin passati alloka mal-1,000,000 euro inqas għas-settur tas-saħħa mentali u dan meta fl-aħħar xhur rajna żieda sostanzjali fil-pazjenti li jeħtieġu l-kura s-saħħa mentali. Fil-fatt fl-2020 u fl-2021 kienu ġew allokati madwar 1,200,000 euro għal kull sena għal investiment strutturali fl-Isptar Monte Carmeli fil-waqt li għal-2022 nataw biss ftit iktar minn 200,000 euro. Għaddew snin minn l-Partit Nazzjonalista beda jappella lill-Gvern sabiex jieħu azzjoni dwar l-istat diżastruż li l-Isptar Monte Carmeli jinsab fih. Iżda sa issa l-ebda amministrazzjoni la dik ta' Muscat u wis inqas dik preżenti ta' Roberta Bela ma ħadet azzjoni. B'riżultat li dan l-isptar baqa' abbandonat. Dwar dan kollu Net News kellem ma' deputat nazzjonalista Ian Vassallo li rrimarka nuqqas drastiku ta' fondi għal dan is-settur minkejja li qed naraw żieda fil-pazjenti li jeħtieġu l-kura speċjalizzata. Tul dawn l-aħħar xhur rajna problema f'pajjiżna fejn rajna żieda fil-problemi ta' saħħa mentali kif ukoll li waslu wkoll għal suwiċidi u dan huwa problema li għandna nindirizzaw b'mod malajr kemm jista' jkun. Sfortunatament qegħdin naraw li diversi każijiet mhumiex qegħdin jaslu biżżejjed għall-għajnuna jew ikun tard wisq meta jaslu għall-għajnuna. U għalhekk aħna bħala Partit Nazzjonalista restaqna anke quddiem il-Parlament b'diversi mistoqsijiet parlamentari anke li għamiltina bħala il-kelliema saħħa mentali fejn ikkonfermajna li żdiedu l-każijiet, żdiedu b'mod li huwa daqsxejn allarmanti u għalhekk anke bħala Partit Nazzjonalista qegħdin nitkellmu ta' kuljum fil-Parlament biex iva noħolqu strateġiji u iva ninvestu aktar fil-kura tas-saħħa mentali. Skont ċifri mogħtija fil-Parlament għal mistoqsijiet parlamentari lill-Ministru Chris Fern intqal li s-suwiċidju fiż-żgħażagħ ta' inqas minn 25 sena żdied b'5 darbiet iktar. Iċ-ċifri juru wkoll li fejn qabel kważi ma kienx ikun hemm każijiet ta' suwiċidju fost nies ta' aktar minn 75 sena, in-numri fl-aħħar sentejn żdiedu wkoll b'4 darbiet. Dan apart il-fatt li b'mod inġenerali dawn żdiedu wkoll fuq is-snin passati. Jien Vassallo qal li hemm bżonn li jsir xi ħaġa sabiex nevitaw li naraw iktar vittmi. Naħseb jiena li l-Gvern immedjatament għandu joħloq task force, joħloq investiment qawwi fil-kura ta' saħħa mentali. Aħna tajna diversi proposti li żgur aħna maħniex naqblu li l-Gvern pereżempju naqqas l-ispiża strutturali fl-Isptar Monte Carmeli minn il-fuq mill-1,000,000 euro għal kważi 200,000-300,000. Din ma tawgurax tajjeb fejn aħna għandna Gvern li qed jgħid li bis-saħħa kollha tiegħu qed jinvesti fis-saħħa mentali u mbagħad mhuwiex veru. Dan ukoll fid-dawl iċ-ċifri juru li huma biss 82 infermiera speċjalizzata li jaħdmu fil-kura tas-saħħa mentali f'Monte Carmeli, 5 jaħdmu fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u 37 li jaħdmu fil-komunità. Dawn lanqas biss jammontaw għal 125 infermier. Il-Gvern għandu wkoll jinvesti aktar kemm f'infermiera, psikoterapisti, psikologi, psikjatri u t-tim kollu li huwa involut fit-tim tal-kura tas-saħħa mentali, aħna rridu li ovvjament il-ħajja hija sabiħa rridu li ngħixuha fil-ambjent tagħna, ngħixuha mal-familja tagħna, ngħixuha fuq il-post tax-xogħol tagħna u nemmnu li jekk ikollna kura aktar qrib, kura aktar investiment fil-kura li tkun iktar moderna u iktar li tilqak, iva dak li jkun jasal biex jeleb l-istigma, jeleb il-biża' u jasal għall-kura u jista' jgħix ħajtu normali u ħajtu aħjar. Il-Partit Nazzjonalista ilu jaħdem sew dwar dan tant li kif fisser Ian Vassallo f'ħidma ma' diversi individwi professjonisti waqdiet ġie formulat pjan holistiku għal dan is-settur.